Quddiem l-uffiċċju tal-Moviment ta' Kana fil-Belt Valletta l-Moviment Iva Divorzju Iva Żwieġ tkellem dwar it-tisħiħ tal-familja Maltija. Deborah Xkembri qalet li l-Moviment ta' Kana jgħin fil-preparazzjoni tal-familji tagħha, iżda l-Istat mhux qed jagħmel biżżejjed biex jassigura familji b'saħħithom. Il-gvern m'għandux dat tip ta' courses ukoll jew xi ħaġa għajnuna at any level għal miż-żewġin jew għal nies li għadhom ħajjiżżewġu. Tkellmet dwar l-importanza li jkun hemm distinzjoni bejn żwieġ biċ-ċivil u żwieġ bil-Knisja. Aħna maħna fl-ebda ħin qegħdin nitkellmu fuq divorzju fejn tidħol il-liġi tal-Knisja. Iż-żwieġ bil-Knisja mhux se jintmess b'din il-leġiżlazzjoni. Spjegat għaliex il-moviment huwa favur l-introduzzjoni ta' divorzju responsabbli. Aħna li rridu nevitaw illi ngħixu gidba, illi ngħidu li aħna miż-żewġin meta ma nkunux. Il-perit Michael Falzon qal li bħal Fader René Camilleri jemmen fis-separazzjoni bejn Stat u Knisja. Min-naħa tiegħu Evarist Bartolo qal li għalkemm huwa konvint li mhux se jirrikorri għad-divorzju mhux se jkunu li ċaħat lil ħadd ieħor minn dan id-dritt. Fl-istess konferenza ntqal li nhar it-Tnejn li ġej, il-qorti mistennija tagħti d-deċiżjoni tagħha fuq kawża kostituzzjonali li l-moviment fetaħ kontra l-awtorità tax-Xandir wara li din tal-aħħar wara li approvathom waqfitu milli jkompli xandar żewġ spots li fihom Monsinjur Charles Vella qed jitkellem dwar id-divorzju.